Rapport tal-Management Efficiency Unit wara il-Park tal-Familja ta' Whiteline juru nuqqasijiet serji berbiq bla doċ, direct orders u ksur ta' regolamenti finanzjarji. Jidher li dawn il-proġett li ġie pjanat b'nuqqas serju tal-ħsieb u pjanar. Bekk dawn ħolqu sitwazzjonijiet li ġabu magħhom prattiċi abbużivi. Fosthom abbużi f'direct orders li nħarġu fl-aħħar 12 ġimgħa ta' qabel il-ftuħ uffiċjali tal-Park tal-Familja fi frar li għadda. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat f'konferenza tal-aħbarijiet qal li minn dan ir-rapport irriżulta li l-park sewa 7.8 miljun euro, 40% iktar mill-li pjanat. L-ikbar nuqqasijiet huma li kien hemm nuqqas kbir ta' trasparenza, kien hemm direct orders bla doċ, speċjalment fl-aħħar 12 ġimgħa qabel ma nfetaħ il-park innifsu, u illi minn għamel istudju li hija l-MU, il-Management Efficiency Unit, sabuha diffiċli ħafna biex isibu traċċi ta' ċerti affarijiet. Sabu anki dokumenti nieqsin u sabu affarijiet ta' tħassib ħafna. Ġifieri għalija dak li bżajna li seta' kien hemm ġie konfermat minn dan ir-rapport, nuqqas ta' gvernar tajjeb, nuqqas ta' trasparenza, nuqqas ta' kontabilità fejn fil-nofs kien hemm fondi pubbliċi u anki fondi Ewropej. Jidher li għalkemm il-Wasteserv kienet involuta fl-aspetti operattivi tal-Park tal-Familja, ma kien hemm l-ebda pjanar dwar l-istrateġija ta' kif ser jiġi maniġjat. Skont l-MU, il-park ma ġiex assessjat mill-lat ta' saħħa u sigurtà. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll li fil-pjanti oriġinali hemm sezzjonijiet pjanati iżda dawn ma sarux. Fosthom 3 grounds żgħar tal-futbol, trek tal-atletika, serer għall-pjanti, liberija pubblika u parkeġġ taħt l-art. Għalkemm kien intqal ser issir water park, instab li dan qatt ma ġie pjanat u li ma kienx hemm riżorsi għalih.